L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu u Barnaba minn Perge baqgħu sejrin sa waslu f'Antiokkja ta' Pisidja. F'jum is-Sibt daħlu fis-sinagoga u qagħdu bil-qiegħda. U meta xterdet il-ġemgħa tas-sinagoga, ħafna kemm il-Lut u kemm il-proseliti twajba marru ma' Pawlu u ma' Barnaba u dawn ħeġġewhom biex jibqgħu fil-grazzja ta' Alla. Is-Sibt ta' wara tista' tgħid il-belt kollha nġabret biex tisma' l-kelma tal-Mulej. Il-Lut meta raw il-folol intlew blejra u bdew imeru lil Pawlu u jidawlu. Imma Pawlu u Barnaba bil-kuraġġ kollu qalu hekk kien meħtieġ li l-kelma ta' Alla titħabbar lilkom l-ewwel. Billi intom qegħdin twarbuha u jidrilkom li ma tistħoqilkomx il-ħajja ta' dejjem, aħna se nduru fuq il-pagani. Għax hekk ordnalna l-Mulej, jien għamiltek dawl tal-ġnus biex twassal is-salvazzjoni sattru fl-art. Il-pagani meta semgħu dan bdew jifirħu jigglorifikaw il-kelma tal-Mulej. U daw kollha li kienu magħżula għal ħajja ta' dejjem emnu. Hekk il-kelma tal-Mulej baqgħet tinxteret mal-art kollha. Imma l-Lut xewxu n-nisa twajba u magħrufa u wkoll il-kbarat tal-belt. U qajmu persekuzzjoni kontra Pawlu u Barnaba u keċċewhom il-barra minn arthom. Huma farfru għal fuqhom it-trab minn ma' riġlejhom u marru Ikonju. Iżda d-dixxipli intlew bil-ferħ u bl-Ispirtu Santu. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Għajtu bil-ferħ lil-Mulej fl-art kollha. Aqdu bil-ferħ lil-Mulej, iħtlu quddiemu bana ferrieħi. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Kunu għafu li Jahwe u Alla, u ħalaqna u aħna tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Għax twajjeb il-Mulej, għal dejjem it-tieba tiegħu, minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. It-tieni qari. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Jiena, Ġwanni, ħarist u ara kien hemm kottra kbira li ħadd ma jista' jgħodda, minn kull ġens u tribù, minn kull poplu u l-sien, waqfin quddiem it-tron u quddiem il-ħaruf, lebsin il-biesi twal bojot u bil-frijaj tal-palm f'idejhom. Wieħed mix-xjuħ qalli, dawn huma dawk li ġejjin mit-taħbit il-kbir u l-biesi tagħhom ħassluhom u bajduhom bid-dem tal-ħaruf. Għalhekk jinsabu quddiem it-tron ta' Alla, lejl u nar jaqduh fit-tempju tiegħu. U dak li qiegħed fuq it-tron jieħodhom jagħmru taħt il-ken tiegħu. Ma jbatux aktar ġuħ, anqas qaċċ ma jagħmel bihom aktar, ix-xemx ma taħkimhomx, u anqas ebda omma la darba l-ħaruf li hemm f'nofs it-tron ikun ir-raj tagħhom u jwassalhom ħdejn l-ilmijiet tal-ejjun tal-ħajja. U Alla jixxuttalhom kull dema minn għajnejhom. Il-kelma tal-Mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal: In-naċ tiegħi jisimgħu leħni
u jiena narafhom u huma jimxu warajja. U jiena nagħtihom il-ħajja ta' dejjem u huma ma jintilfu qatt u minn idejja ma jaħtafhom li ħadd. Missieri li ta'homli huwa akbar minn kulħadd u ħadd ma jista' jaħtafhom min id il-missier. Jien u l-missier aħna ħaġa waħda. Il-kelma tal-Mulej.